ħarġet is-sejħa l-offerti biex jibda x-xogħol fuq il-proġett tal-mini ta' Santa Luċija. Il-proġett li se jsir b'investiment ta' aktar minn 20 miljun euro se jkun qed jikkumplementa l-proġett ta' bini ta' 7 flyovers fil-Marsa. Il-kap tal-Aġenzija tal-Infrastruttura tat-Toroq Fredrika Zoppardi qal li dan kollu f'tentattiv li l-proġetti kapitali kbar ma jkunux proġetti iżolati. Għadna kemm ħriġna l-ġimgħa l-oħra, ħriġna tenders għal-bini ta' dawn il-mini jew underpass taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija. Huwa qal li permezz ta' dan il-proġett, il-karozzi li jkunu ġejjin minn tal-barrani jew viċi versa u jkunu jixtiequ jinżlu lejn it-triq tal-Addolorata, daqshekk se jduru mar-roundabout, iżda se jgħaddu dritt taħt il-mina u jisbokkaw f'nofs it-triq tal-Addolorata. Dan permezz ta' tħaffir ta' żewġ mini b'żewġ korsiji l-waħda b'tul ta' aktar minn 100 metru. Fuq dawn il-mini, imbagħad ir-roundabout eżistenti se tinbena mill-ġdid b'aċċess aħjar għal lokalitajiet li jmissu magħha. Il-proġett jinkludi wkoll it-tibdil u t-tisħiħ ta' diversi servizzi ta' distribuzzjoni tal-ilma, elettriku u telekomunikazzjoni li hemm bħalissa taħt l-art f'dawn it-toroq. Is-Sur Zoppardi spjega li apparti li l-proġett mistenni jnaqqas ferm il-konġestjoni tat traffiku fuq il-post se jkun qed jolqod b'mod tajjeb ferm il-qasam ambjentali. Fil-waqt li l-għan ukoll kien li jitnaqqas it-traffiku, naħseb li gains kbar ser ikun hemm anke mill-att ambjentali. Mill-att ambjentali għax ir-residenti fl-inħawi ta' Santa Luċija, Raħal Ġdid, Ħaltarxien, ser ikun qed innaqsu il-volum ta' traffiku u għaldaqstant anke innaqsu l-ammont ta' emissjonijiet mill-vetturi f'dawn l-inħawi. L-inġinier Zoppardi temm jgħid li x-xogħol se jkun qed jimxi pari passu ma' dak tal-Marsa u li ż-żewġ proġetti se jkunu qed jintemmu fl-istess żmien.